Kollox jindika li fil-Google Group ta' Tonio Fenek għaddew mijiet ta' messaġġi. Iżda l-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Beppe Fenek Adami ipprova jnaqqas mill-gravità tal-każ. Illi tibgħat 3 mistrijiet, 2 mistrijiet ta' familji id-dar għax jirriżultalek li batu jmel. Beppe Fenek Adami kien jitkellem f'konferenza tal-aħbarijiet b'reazzjoni għall-investigazzjonijiet li għaddejjin fil-Bank Ċentrali u l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika, istituzzjonijiet li jaħdmu b'mod indipendenti mill-Gvern. Għalih ma kellhomx jittieħdu passi fil-konfront ta' ħaddiema f'karigi għolin li kienu jiksru regoli u l-kodiċi ta' mġiba fil-post tax-xogħol, regoli li kien għamel l-istess Partit Nazzjonalista fil-Gvern biex jipprova jġiba żewġ l-informazzjoni sensittiva dawwara f'kumment dwar l-ekonomija. Illi dak li kienu din jgħaddu l-informazzjoni kienet jgħaddu lil Tonio Fenek kienu kummenti fuq l-andament ekonomiku ta' nana l-pajjiż li shadow Minister tal-Finanzi li għandu l-obbligu u d-dover li jkun jaf kif sejjer il-pajjiż. Wara dan il-kumment Fenek Adami għażel li jaqaf iwieġeb il-mistoqsijiet li matulhom tajni aktar dettalji ta' fejn ħareġ tarif sensittiv. Ingħata permess mill-banek biex jissemmew. Jien ġurnalista għandi dritt nagħmel mistoqsijiet bħal kulħadd jekk għandkom diffikultajiet twieġbu tagħmlux press conferences. Ċaħtiħar? All right, thanks a lot, thank you.